Il-membri parlamentari Ewropej qed jitolbu lill-Unjoni Ewropea u lill-Istati membri tagħha jipproponu miżuri konkreti biex jiddefendu drittijiet tan-nisa u jnaqsu l-inugwaljanzi bejn il-ġeneri fl-Unjoni Ewropea. Huma qed jisħqu li d-differenza bejn il-ġeneri fil-pagi fl-Unjoni Ewropea li hija ta' 14.1% trid tiġi eliminata. F'rapport mhux leġislattiv adottat b'500 vot favur, 105 kontra u 87 astensjoni, il-membri parlamentari Ewropej tennew li l-paga ugwali u trattament ugwali huma prekundizzjoni essenzjali għad-drittijiet ugwali tan-nisa, l-indipendenza ekonomika tagħhom u s-sodisfazzjon tagħhom fil-karriera. Huma jinsabu mħasba minħabba differenza bejn il-ġeneri fil-pagi fl-Unjoni Ewropea u anke fil-pensjonijiet fejn id-differenza hija ta' 29.5%. Kif ukoll minħabba n-natura ta' spiss prekarja tas-sitwazzjoni tax-xogħol tan-nisa. Huma qed jappellaw lill istati membri jieħdu miżuri prattiċi li jiżguraw li n-nisa jkollhom aċċess ugwali għas-suq tax-xogħol u l-impjieg u li jkollhom paga ugwali u drittijiet tax-xogħol ugwali. Biex jinfurzaw dan, in-negozji jistgħu pereżempju jiġu kastigati meta jonqsu milli jikkonformaw mal-leġiżlazzjoni dwar ix-xogħol. Huma laqgħu wkoll il-proposta tal-Kummissjoni dwar miżuri vinkolanti ta' trasparenza fil-pagi, iżda enfasizzaw li trasparenza fil-pagi biss mhix se tkun biżżejjed biex tindirizza inugwaljanzi profondi bejn il-ġeneri.